L-akbar nuqqas li fih il-budget li għadu kemm tressa huwa nuqqas ta' viżjoni. Dal-gvern la ġab u lanqas għandu pjan għal xi industrija ġdida li tipproduċi xi ħaġa li tħaddem il-Maltin u li tħallasom pagi tajbin. Ma nuqqas ta' viżjoni, nuqqas ta' investiment. Kieku mhux għal flus mill-Ewropa li huma ridhomx, kieku dal-gvern m'għandu l-ebda proġett fl-infrastruttura. Dal-budget kixef ukoll id-daqqa kbira fuq il-pagi u l-pensjonijiet li wara li tneħħi l-effett tal-loli tal-ħajja taħt dal-gvern naqsu. U l-gvern xorta mu juri l-ebda soluzzjoni vera għal problema vera tal-pagi jonqsu b'mod reali minħabba l-loli tal-ħajja. Dakinhar tal-budget stess il-gvern ħareġ ċifri li jgħidu li l-loli tal-ħajja laqas biss huwa 1% eżattament 0.78% biss. Il-kontra tal-isabet il-Caritas, illi fl-istudju xjentifiku tagħha kixfet li tal-ħajja 4 darbit aktar milli jgħid il-gvern. U din il-problema l-kbira, il-gideb. Iċ-ċifra tal-gvern dwar l-għoli tal-ħajja jista' jemmena biss min jemmen, illi f'Kastilja m'hemmx klikka korrotta, illi qed iddaħħal il-miljuni fil-commissions kif kitbet jistess, u li bdiet taħbihom fil-Panama u li wara li nqabdet kif irreaġixxiet bil-gideb.